Il-karnival spontanju tan-Nadur reġa' għal sen oħra fl-aħbarijiet wara li grupp ta' persuni libsu ta' pazjenti ta' Monte Carmeli u mxew mat-toroq tar-raħal van magħluq abjad bi kliem li qajjem rabja kbira fost il-poplu. Il-van kollu saditu bi kliem dispreġġattiv ġab il-kundanna ta' bosta u l-istess il-kartellun imwaħħal ma' faċċata li ser tinfetaħ klinika għal dan it-tip ta' mart ġewwa Nadur stess. ċifri li kiseb One News juru li wieħed minn kull 4 persuni f'Malta ikollhom problema serja ta' saħħa mentali fejn 80% ta' dawn il-każijiet jolqtu lil żgħażagħ ta' taħt il-25 sena. Il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali John Kakija kkundanna dan l-att, iżda sostna li din l-azzjoni ma saritx b'ħażen. Naħseb illi ma ħassibx biżżejjed jew ma ħasbux biżżejjed dwar il-konsegwenzi li wieħed jista' jġib miegħu meta wieħed jipprova iwaqqa' għaż-żufjet u r-redikolu suġġett delikat bħal huwa s-saħħa mentali tan-nies. Ta' kull sena 500 persuna jiddaħlu l-Isptar Monte Carmeli kontra r-rieda tagħhom sabiex jirċievu xi tip ta' kura. Mistoqsi dwar il-konsegwenzi li seta' kellha din ix-xena fin-Nadur, it-tabib Kakija rrefera għal dawk il-persuni vulnerabbli li jkunu bejn ħaltejn ifittxux l-għajnuna. Meta jara dawk it-tip ta' immaġini qudiemu, jgħid jien se nidħol f'din it-tip ta' sitwazzjoni, jiena ma rridx min iġib iwaqqani għaċċajt, jiena qed inħossni imkisser minn ġewwa, inħoss li għandi bżonn l-għajnuna, però ħanoqgħod lura għaliex ma rridx li niġi ridikolat. Ta' kull sena aktar minn 1500 persuna li kienu qegħdin ibatu fis-silenzju marru minn jeddhom l-Isptar Monte Carmeli sabiex ifittxu l-għajnuna. Apparti l-Isptar Monte Carmeli wieħed jista' jirrikorri għall-għajnuna ta' professjonisti fi kliniċi tas-saħħa mentali li ma' servizz huwa provdut mingħajr ħlas. Fil-waqt li appella għas-sensittività dwar dan is-suġġett, il-Kummissarju tas-Saħħa kien sodisfatt illi l-pubbliku qed jitratta dan is-suġġett b'sensittività. Sollevat li nara ir-risposta qawwija li kien hemm fuq social media, risposta ta' stmerrija, risposta ċara ħafna illi bil-mod qed naslu. Il-Fondazzjoni Richmond li titratta ma' persuni li jbatu minn saħħa mentali ikkundannat ukoll dan l-att. Qalet li la darba ma jsirx ċajt fuq mart fiżiku serju, mhux aċċettabbli li jsir fuq mart mentali. Sostniet li wieħed jirredikola l-mart huwa ħażin u li s-soċjetà hemm bżonn li tkompli tiġġieled din l-istigma billi l-poplu jiġi edukat aktar dwar is-saħħa mentali u l-konsegwenzi tagħha. Qalet li n-nies għandhom jiġu malma jirrispettaw id-dbatijiet li jgħaddu minnhom persuni b'saħħa mentali u li wieħed jiċċajta dwar din il-marda tagħmel ħsara kbira lil dawk kollha li qegħdin ibatu minnha.